Irridu li l-Maltin igawdu minn korp tal-pulizija rispettat mingħajr ma jittappan bi skandli inaċċettabbli. L-oppożizzjoni se tkun minn ta' quddiem bi proposti konkreti sabiex il-korp jikseb l-istima tal-poplu. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta fid-Dar Ċentrali laqa' lil Johan Mifsud u Kevin Kurmi, is-Segretarju Eżekuttiv u l-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Pulizija l-MPA. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li dak li qed jiġri mhuwiex ġust fuq il-maġġoranza tal-membri fil-korp li jaqdu dmirjithom b'lealtà huma fundamentali fil-ġlieda kontra l-kriminalità. Huwa għalhekk importanti li toħroġ il-verità kollha dwar il-każijiet irrappurtati fil-midja sabiex jingħata kont lill-poplu u ssir ġustizzja. Il-laqgħa saret ukoll fil-kuntest li bħalissa fil-Parlament qiegħed jiġi ddiskuss il-mekkaniżmu li bih jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. Kien hawn li Adrian Delija saħaq kif fid-dawl li l-korp tal-Pulizija għaddej minn dan il-moment ta' kriżi, il-Gvern għandu jaċċetta l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-Kummissarju jinħatar biż-żewġ terzi tal-Kamra tar-Rappreżentanti biex igawdi l-fiduċja tal-akbar firxa wiesa tal-poplu. Min-naħa tal-Assoċjazzjoni, is-Segretarju Ġenerali tenna li huwa reat gravi li membri tal-Pulizija jkunu involuti fi skandli jew korruzzjoni. Iżda saħaq li n-numru ta' uffiċjali involuti fl-iskandalu li jeżis lil korp huma żgħar meta mqabbel mal-ammont ta' pulizija onesti li jagħmlu xogħolhom kif suppost. Matul il-laqgħa ġew diskussi fost l-oħrajn metodi effettivi għal ħidma aħjar tal-korp bi strutturi attrajenti u adattati għal żminijiet tal-lum, kif ukoll mekkaniżmi biex jinżammu n-nies ta' esperjenza milli jitilqu wara li jkunu għamlu s-servizz. F'din il-laqgħa Adrian Delija kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Beppe Fenekadami u l-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar Graziella Galea.